Il-Prim Ministru Robert Abela qal li huwa se jibqa' jipproteġi l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u jħares il-qudiem għar-rapport li se jkun qed joħroġ minnha. Dr. Abela qal dan waqt attività politika fl-Innovation Hub fix-Xewkija Għawdex. Illum għandi dover biktar responsabbiltà dak li nipproteġi l-inkjesta u l-inkjesta se nipproteġiha. Illum għandi dak id-dmir miżjud fuqi li għal min qed jipprova jkisser l-inkjesta pubblika jinsewwi ġeb lura billi ngħid illi l-Prim Ministru li ħatar dik l-inkjesta se jkun qiegħed jipproteġi l-ħidma tagħha. Il-Prim Ministru qal ukoll il-bord tal-inkjesta għandu jieħu żmien kollu sabiex ilesti din l-inkjesta, madankollu baqa' jappella għall-ispeditezza u sabiex ma jkunx hemm tkaxkir tas-saqajn. Mhux talli ma ddejjaqniex l-inkjesta, anzi nħares il-qudiem għar-rapport u qed nistenna illi jkolli dak ir-rapport f'idejja. Ikun xi jkun l-eżitu tiegħu żgur li se jkun ċertifikat ta' ġara fil-passat ta' kemm inbidlu għat-tajjeb l-affarijiet f'din l-aħħar sena. Intant fl-istess attività politika, il-Prim Ministru Robert Abela laqa b'sodisfazzjon l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali fil-Qorti Ewropea Ġustizzja dwar il-kawża kontra l-ħatra tal-ġudikanti f'Malta mill-Partit Nazzjonalista. Fl-opinjoni tiegħu li ħarġet biss ftit tal-jimilu, l-Avukat Ġenerali Gerard Hogan fil-Qorti Ewropea għall-Ġustizzja qal li ma kien hemm xejn ħażin fis-sistema tal-ħatra tal-ġudikanti f'Malta. Dwar dan il-Prim Ministru qal li huwa ċar li mhux kulħadd qed jieħu gost bil-ġid li qed joħloq dan il-Gvern hekk kif il-Partit Nazzjonalista baqa' jipprova jkompli jkisser l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Llum kellek l-Avukat Ġenerali tal-European Court of Justice li jgħidilhom li s-sistema l-antika li kellu dal-Gvern li ħloqtu intom stess wara kollox kienet waħda tajba tal-ħatra ta' ġudikatura. Aħseb wara kemm aktar u aktar tajba is-sistema li għamilna ħnissa. Basta ilhom snin jagħmlu l-ħsara. U llum qasim qar jagħmlu apoloġija.